Il-Union tal-Għalliema l-MUT ordnat numru ta' azzjonijiet industrijali fl-MCAST li se jidħlu fis-seħħ mit-tnejn li ġej. Fis-tqarrija l-MUT qalet li ordnat dawn l-azzjonijiet wara li minkejja diversi laqgħat intensivi bejn l-MUT, it-tmexxija tal-MCAST u s-sezzjoni tar-relazzjonijiet industrijali m'hemmx rieda biex jintlaħaq ftehim ħalli l-edukaturi jingħataw dak li hu tagħhom. L-MUT qalet li għaldaqstant se tkun qed toħroġ lista ta' direttivi ġodda lill-membri tagħha filwaqt li ħabbret strajk ta' satejn bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar għal ħamis u l-ġimgħa li ġejjin. Il-Union qalet li mhux se tittollera li waqt in-negozjati jintużaw tattiċi biex ikompli jitwal il-proċess. Fil-ġimgħat li għaddew saru numru ta' laqgħat fejn kellha tiġi ppreżentata proposta finanzjarja għal ftehim kollettiv għall-edukaturi tal-MCAST dwar dak li għandu x'jaqsam mal-paga u l-kundizzjonijiet attwali tax-xogħol. Madankollu dawn id-diskussjonijiet ma jidhirx li ħallew frott, hekk kif issa l-MUT lesta teskala s-sitwazzjoni bl-azzjonijiet industrijali msejħa. Fi stqarrija wara li l-MUT ħabbret l-azzjonijiet industrijali, l-MCAST esprima d-disappunt li l-Union tal-Għalliema għaddiet għall-azzjonijiet industrijali filwaqt li appella għal aktar negozjati għal ġid taż-żewġ naħat.